Il-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru Miriam Dalli għadhom komdi b'Richard Bilocca fit-tmexxija tal-entità governativa WasteServ minkejja illi hu flimkien ma' ħames oħrajn jinsabu akkużati b'responsabbiltà kriminali għall-inċident fatali li wassal għal mewt ta' Joseph Ellul f'Mejju tal-2022. Fit-30 ta' Lulju, il-kap eżekuttiv tal-WasteServ Richard Bilocca kien akkużat flimkien ma' oħrajn biqtil involontarju. Dan brabta mal-fatalità li seħħet fl-inċeneratur tal-kumpanija fil-Marsa aktar minn sentejn ilu. Bilocca ta' 39 sena kien mixli b'ċitazzjoni u mhux barres quddiem il-Maġistrat Gabriella Vella wara illi l-inkjesta maġisterjali li tmexxiet mill-Maġistrat Elaine Rizzo ikkonkludiet illi Bilocca kellu jitressa il-qorti minħabba nuqqasijiet sinifikanti ta' sigurtà fl-impjant. Il-ġimgħa 9 ta' Awwissu, ġimgħa u nofs wara li Bilocca tressa il-qorti, Net News staqsal il-Ministru Dalli għalfejn ħallietu f'tali pożizzjoni bil-Ministru taħrab għal kollox milli twieġeb. Titlob Richard Bilocca biex jirreżenja? Lura f'Marzu illi għadda l-ġurnalisti kienu staqsow kemm lil Miriam Dalli kif ukoll lil Richard Bilocca nnifsu għalfejn kien għadu jżomm tali karika ta' CEO minkejja l-akkużi fil-konfront tiegħu b'Miriam Dalli kienet baqgħet taqbes għalih. Kieku kien hemm xi ħaġa fuqek personalment, inti kieku tibqa' fir-rol tiegħek. Estratti rajna dan huwa proċess ġudizzjarju li ma nixtieqx li jiġi influenzat, jiġifieri jiena meta ngħid ma nistax nifhem għalfejn ikun hemm dan il-lob fil-medja biex jiġi influenzat dan il-proċess ġudizzjarju. Qed ngħidha wkoll għaliex qegħdin naraw attakk sistematiku fuq il-kumpanija WasteServ. Il-kumpanija WasteServ informata jiena li dejjem ħadet b'serjetà l-issues ta' occupational health and safety. Matul l-inkjesta maġisterjali meta kien mistoqsi Richard Bilocca kien iddeskriva l-mewt li seħħet bħala waħda li ġrat kaġun ta' qatt stupidu u dejjem ċaħat li b'xi mod jew ieħor kien involut. Tibqa' mal-istatement li kontet li dak li kien ġara kien an act of stupidity. Kif diġà għedlek fuq l-inċident min nista' nikkummenta fuq dak li ntqal fil-mezzi soċjali, il-WasteServ tat dak kollu li ġiet mitluba lill-inkjesta maġisterjali u minn hemmhekk għadha ma semmet xejn u hi tkun qed tikkummenta fil-fora meta tintalab tikkummenta. Mistoqsi 5 xhur ilu minn Net News jekk kienx se jissospendi lilu nnifsu Bilocca kien ħarab milli jwieġeb. Għal-ġid tal-entità tal-WasteServ ma taħsibx li għandek tagħmel autosospensjoni. Kif diġà qed issa qalt li 4 darbiet dak li kellha tgħid il-WasteServ qalitu fi stqarrija u m'għandi l-ebda kumment ieħor x'ngħid. Hekk torbot lilek innifsek mal-WasteServ, il-WasteServ separata, ġifieri mhux il-WasteServ qed tiġi suġġeriti li jkun akkużat. L-ebda kumment iktar xi nżid. Ma taħsibx li għandek tagħmel autosospensjoni. Thanks. Bye. Illum, li jinsab akkużat b'mod uffiċjali biqtil involontarju ta' Ellul, Richard Bilocca għadu jokkupa l-irwol ta' CEO tal-WasteServ qisu xejn mhu xejn bil-barka assoluta ta' Robert Abela u Miriam Dalli.